Il-poplu Malti huwa magħruf l ġenerożità tiegħu mhux biss fuq livell lokali iżda anke mal-proxmu li len minn xtutna. Bosta qdiet mhux governattivi jaħdmu qatih bilan li wettqu missjoni f'pajjiżi fejn jirrenja il faqar u il mart Fos dawn laqdiet filantropiċi nsibu Right to Smile, għaqda li toffri opportunitajiet li żgħażagħ Maltin sabiex jagħmlu volontarjat f'pajjiżi bħal Kenja u l-Indja permezz ta' attivitajiet diversi, Right to Smile irnexxila tiġbor fondi biex bekk tkun tista' twetta proġetti f'komunitajiet inqas ix jati minna. Il-sajf li ġej ħankunu ħamorru l-Kenja, ħawet u diversi proġetti speċjalment dawk relatati mal-edukazzjoni ta' tfal. Bħala fundraising event hija l-ewwel waħda li qed nagħmlu din is-sena, ġeħin oħrajn matul ix li ġejjin kif spiegatilna waħda mill-volontira l-attività tal-isparar bil-qaws kienet suċċess kbir. Għal l laqda biħsibat tkompli t-organizza attivitajiet simili biex fil-waqt li dawk li attendu jihdu pjaċir jinġabru aktar fondi bris din il-missjoni.